Ġesu Kristu Salvatur tagħna. Dan huwa l-messaġġ li l-Knisja Ortodossa Kopta f'Malta ridet twassal fl-okkażjoni tal-Miliet Ortodoss iċċelebrat fis-7 ta' Jannar. Wanjus iltaqa' ma' Kopti Ortodossi f'Ħażebuġ. Bħala l-ewwel Kristjani, il-Kopti Ortodossi imorru lura 20 ta' snin. L-Evanġelista San Mark fis-sena 55 tal-ewwel seklu waqt li kien fl-Eġittu beda jippretka l-Kristjaneżmu u bekk kienet waqfet il-Knisja Apostolika li tħaddam fiha minn twemmina bħal Knisja Kattolika. Il-kap tal-Knisja tal-Kopti Ortodossi Orjentali bħalissa huwa l-Papa Tawadros it-tieni tal-Ixandra. Il-komunitajiet tal-Kopti Ortodossi madwar id-dinja iqattaw 40 jum ta' sawm bħala tħejjija għal din il-festa li inkludi ikel sempliċi li ma jkonsistix mill-laħam u prodotti ġejjin speċifikament mill-annimali. F'dan iż-żmien jittikel biss ħaxix, frott u żrieraħ. Ġitna kurzità u staqsejna għaliex il-Knisja Ortodossa Kopta tiċċelebra il-Miliet fis-7 ta' Jannar flok fil-25 ta' Diċembru. Wieġeb dan Arsenius Williams li huwa djaknu u li kienet jgħin waqt il-quddiesa bħala abbati. Madwar il-1582 il-Papa Gregori induna li għaw inkonsistenza dwar il-Julian Calendar li mhux eżatt 365 jum u 6 sigħat daqsxejn inqas. U minħabba di differenza kellhom jirranġaw il-ġranet ta' kif hija il-kalendarju għalhekk introduċi il-Gregorian Calendar dak iż-żmien. U li ġara u minħabba hekk meta konna niċċelebraw il-Miliet flimkien fil-25 ta' Diċembru ġiet imxiet 10 tiem żejda. U bekk sirna fis-7 ta' Jannar għalhekk kull 400 sena iżdied ġurnata. Tkellimna ma' familja li kienet preżenti għal quddiesa tal-Miliet u staqsejnihom kif ħajqattaw din il-ġurnata. Numu fil-ħodu, namlu akla ma' xorxin, bejnetna, ngħid l-tfal Happy Christmas, naqsmu r-regal, nagħti regal l-tfal, anki tfal jagħtuni regal ukoll ir-raġel, anki jiena nagħti l-raġel. U mbagħad neklu, u mbagħad nixambil lill-mama, anki l-ħoti ngħidilhom Happy Christmas, nitkellmu daqsxejn. Kif lesta ċelebrazzjoni tal-quddiesa kellimna lill-Abuna Pola El Sorjani, il-kap tal-Knisja tal-Kopti f'Malta, li għandha relazzjoni tajba ħafna ma' dik Kattolika li xtaq iwassal messaġġ lil Maltin. Wassal messaġġ lil Maltijin ngħidilhom ningrazzjakom ħafna u ngħidilkom qabel il-bib ma jkun miftuħ, il-qalb miftuħ. Grazzi ħafna.